Teach Cambry huwa il-persuna illi ħajjibbenifika direttament minn dan l-investiment. Teach Cambry ħajjibbenifika mill-manutenzjoni u minn dak li qed jiġi rapportat fil-medja ukoll ħajkollu l-benefiċċji tiegħu ġejjin mill-kummissjonijiet minħabba l-pożizzjoni tiegħu rappreżentant ta' din il-kumpanija. Dan fil-fema tagħna huwa assolutament inaċċettabbli u iktar u iktar inaċċettabbli li għandna Prim Ministru li pa jiddefendi dan l-aġir u jitratta lill-poplu Malti as fools jiena ngħid ta' nies li ma jistgħux jifmu jaħseb li ma jirrealizzawx illi hija sitwazzjoni li mhijiex sowwa illi jkollok f'pajjiż modern, pajjiż demokratiku, pajjiż membru sieħ tal-Unjoni Ewropea. Meta inti tkun rappreżentant ta' kumpanija f'pajjiż, inti tieħu semek għal-beħ ta' dak il-prodott fil-pajjiż. Allura mhux Teach Cambry lab bil-klien fil-fema tiegħi. Teach Cambry għalmhux se jixtruhom minn għandi. Mhux dik il-mistoqsija, il-mistoqsija kus se jieħu commissions meta jinxtraw. Mill-jinxtra l-makkinarju mill-kumpanija illi huwa jirrappreżenta. Meta bdew il-diskussjonijiet ma' din il-kumpanija Amerikana? U min kien involut f'in-negozjati ma' din il-kumpanija? U xi rwol kellu direttament u indirettament Teach Cambry f'dawna it-taħdidiet u meta Teach Cambry iddaħħal biex jieħu sehem f'dawn it-taħdidiet? Għandna sitwazzjoni fejn persuna fir-rwol ta' ċertu seta, mhux kwalsiasi rwol dak ta' Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru, jagħmel negozjati ma' kumpanija privata li ma' negozjati serju waslu biex l-istess persuna fil-kwalità tiegħu ta' shareholder ta' kumpanija privata idaħħal il-commissions. Storja li kellha tkun waħda tajba, waħda pożittiva. Għax il-ħolqin tal-impjigi hija xi ħaġa tajba, il-ħolqin tal-investimenti hija xi ħaġa tajba. Spiċċat imtabna, inkwinata, imtebba. U se tibqa' mtebba b'akkużi seri ta' kunfritt ta' interess mit-Chief of Staff tal-Uffiċċju tal-Prim Ministru.